Kunsill Ewropew fil-fatt qed jiġi preseduta għall-ewwel darba mill-eks Prim Ministru tal-Polonja Donald Tusk, il-leader li jista' jintroduċi stil ġdid kif isiru dawn il-laqgħat bil-possibilità il-laqgħa li kienet skedata li tintemm kmieni għadha wara nofsinhar tista' saħan sitra tintemm il-lejla. Alleluja. Dan huwa mod jista' jkun ġdid, stil ġdid ta' kif isiru dawn il-laqgħat nistennew iżda u naraw x'ser jiġri l-lejla. Grazzi tislima Ruth Lila kull it-telespettaturi ta' Television Malta.